Vjaġġ b'karozza tal-linja jieħu 3 darbiet aktar minn vjaġġ b'karozza privata minkejja li l-maġġoranza tar-residenti jgħixu ftit minuti bogħod minn bus stop. Dan ħareġ minn rapport li sar brabta mal-Pjan Nazzjonali għas-settur tat trasport f'pajjiżna illi rrimarka li minkejja l-investiment li sar, it-trasport pubbliku f'pajjiżna qed jaffaċċja diffikultajiet kbar tant li ħafna nies xorta għadhom jippreferu li jivvjaġġaw bil-karozza privata tagħhom. Fir-rapport ġie spjegat li n-nuqqas ta' karreġġjati dedikati għal tal-linja qed jirriżultaw fi vjaġġi ferm itwal tant li r-rotot jispiċċaw jittardjaw sew fl-arħinijiet ta' traffiku e kif il-karozza tal-linja qed tispiċċa fl-istess traffiku tal-karozzi. Intqal ukoll il-medja ta' vjaġġ b'karozza tal-linja f'pajjiżna huwa ta' madwar 44 minuta, filwaqt li vjaġġ medju b'karozza huwa ta' madwar 14 minuta. Dejjem skont dan id-dokument li ħareġ il-Gvern. Hawnhekk ir-rapport enfasizza fuq il-fatt li jekk il-Gvern ifalli milli jieħu azzjoni immedjata, il-vjaġġi bil-karozza tal-linja se jkomplu jitwalu fil-ħin bis-servizz mhux se jkun wieħed li tista' torbot fuqu u għalhekk b'konsegwenza ta' dan aktar nies jispiċċaw jirrikorru għal karozza. Fost is-sfidi li qed jaffaċċja t-trasport pubbliku hemm il-fatt li jinqas minn terz tal-bus stops preċiżament 29% għandhom l-uħ, bil-kumplament ma joffru l-ebda tip tal-uħ u għalhekk in-nies ikollhom jistennew f'xemx tiżreġ jew xita qlil. Dan apparti l-fatt li 4.5% biss tal-bus stops joffru informazzjoni dwar kemm baqala tal-linja biex tasal. Jissemma wkoll il-maġġoranza tal-bus stops ma joffrux post adekwat fejn jistgħu jifqu fit-triq bil-konsegwenza li karozza tal-linja ikollha tieqaf f'nofs ta' triq biex tiġbor il-passiġġieri.